Il-Partit Nazzjonalista qal li dak li ddikjara fil-qorti ta' ġurament il-konsulent tal-Gvern Neville Gafali fil-ġimgħat li għaddew huwa koordina missjoni fuq il-baħar jikser sfaċċatament il-liġi internazzjonali u dan espressament fuq it-talba tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Quddiem dan l-aġir imsejjaħ skandalus il-Partit Nazzjonalista qed isejjaħ lil Robert Abela sabiex pubblikament jikkonferma jew jiġħad dak li qal Neville Gafa. Dan ħareġ mistqarrija tal-Partit Nazzjonalista firmata mid-deputati Kerol Aquilina, Pepe Fenek Adami u Carmen Mifsud Bonnici. L-istqarrija qalet li jekk dak li stqar Neville Gafa huwa minnu l-aġir tiegħu tal-Prim Ministru Robert Abela jammonta għal ksur tal-liġi internazzjonali li pajjiżna huwa obbligat li josserva, aġir immorali u illegali. L-aġir li ddeskriva Neville Gafa qed ikompli ikisser ir-reputazzjoni ta' pajjiżna li fl-aħħar snin qalet daqqa wara l-oħra taħt Gvern Laburista u b'hekk diġà tinstab f'qagħda viċin li tkun irreparabbli kompli tajt l-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista. Il-Prim Ministru Robert Abela ma jistax jibqa' jinħeba wara Neville Gafa għandu b'mod immedjat jikkonferma jew jiġħad dak li rabat lilu u l-gvern tiegħu Neville Gafa temmet tajt l-istqarrija.